24 ta' Novembru, San Andrija Dunglak, saċerdot u sħabu martri. Għex bejn l-1839 u 1867. Il-kanonizzazzjoni ta' 117 il-martri tal-Vjetnam saret mill-Qaddis Papa Giovanni Paolo II fit-19 ta' Ġunju tas-sena 1988. Kienet waħda mhux tas-soltu fl-istorja tal-kanonizzazzjoni tal-qaddisin. In-numru 117 kien l-akbar qatt ta' qaddisin martri li qatt ġew ikkanonizzati f'daqqa. Fosthom kien hemm 8 isqfijiet, 50 saċerdot, seminarista u lajċi. Minnhom 96 kienu Vjetnamiżi, 11 Spanjoli u 10 Franċiżi. Kien hemm 35 patri mill-Ordni Dominikan, 10 kienu saċerdoti tas-Soċjetà tal-Missjoni Esterna ta' Pariġi, oħrajn kienu fost il-kleru indiġenu u seminarista. Barra minn hekk fost il-lajċi kien hemm missirijiet ta' familji, 16 il-katekist, 6 soldati, 4 tobba, ħajjat, bdiewa, sajjieda u kapijiet ta' komunitajiet insara. 6 minnhom mietu bil-qtuħ tar-ras, oħrajn malqin, oħrajn maħruqin ħajjin, oħrajn qattawlhom ġisimhom biċċa biċċa, oħrajn mietu minħabba turmenti kbar li sofrew. Ħanejdu xi ħaġa fuqhom fil-qosor. San Andrija Dunglak twieled fit-tramuntana tal-Vjetnam fl-1795 mill-ġenituri fqar pagani li fdawh f'idejn wieħed katekista. Meta kiber sar katekista imbagħad sar saċerdot fis-sena 1823 u ħadem f'bosta nħawi tal-pajjiż. Tefawh il-ħabs aktar minn darba, 100 martri fl-1839 fl-età ta' 44 sena. San Vincenz Liem 100 martri fl-1773 kien l-ewwel wieħed fost il-Vjetnamiżi li taħajtu għal Kristu. San Tomas Tran Van twieled fl-1820 fin-nofs tal-Vjetnam. Arrestawh meta kien seminarista u qatluh fis-sena 1838 ta' 18-il sena. San Manuel de Van Pug twieled fin-nofsinhar tal-Vjetnam, sar katekista u kien missier ta' familja, 100 martri fis-sena 1859. San Valentin Berjo Okwa, patri Dominikan Spaljon, mar il-Vjetnam fl-1858, sar isqof u 100 martri fl-1881 fl-età ta' 34 sena. San Jean Théophane Venard, Franċiż mis-Soċjetà tal-Missjoni Esterna ta' Pariġi, mar fil-Vjetnam fl-1854 u sofra il-martirju fl-1861 fl-età ta' 32 sena. Mill-littri li bagħat fis-sena 1843 San Pawn Le Baotin, student fis-seminarju ta' Kevin dwar is-sem tal-martri fir-rebħa ta' Kristu ir-ras. Jien Pawlu, bil-ktajja minħabba l-isem ta' Kristu, nixtieq narrafkom bit-tiġrib kollu li qiegħed kuljum jafas fuqi biex kolkom ħeġġa ta' mħabba għal Alla fl-imkien miegħi tfaħru lil Alla għax għal dejjem il-ħnina tiegħu. Dan il-ħabs u tassew xbija tal-infern ta' dejjem, mit-tiġrib kiefer ta' kull xorta, imxekkel kif jien u marbud biktajjen tal-ħadid. Irrid nżid il-mibeda, il-vendetti, il-kalunji, il-klim ħażin, id-gergir, l-azzjonijiet ħżina, il-ħalf bil-qerq, il-klim ta' saħta u fl-aħħar nett id-dwejja u n-niket. Alla
li fl-modi ħeles li 3 żgħażagħ mill-forn tan-nar u dejjem miegħi u ħelesni minn dan it-tiġrib kollu u biddiluli fena għaliex għal dejjem hi l-ħniena tiegħu. Fost dan it-tiġrib kollu li soltu jimla bil-biża' lil ħaddieħor għal grazzja talla jien mimli ferħu għena għax minix waħdi imma jien ta' Kristu u li mallem tagħna qiegħed jerfa' t-tuqol kollu tas-salib u li għabbini biss bl-iċken u l-aħħar biċċa minnu u mhux biss qiegħed iħares lejn il-ġlieda tiegħi imma qiegħed jitqabad miegħi u huwa se jkun ir-rebbieħ tal-ġlieda kollha. Għalhekk fuq rasu se titqiegħed il-kuruna tar-rebħa u f'din il-glorja għandhom sem il-membri kollha tiegħu. Kif kont ser nissapporti dera bħal din, nara kuljum il-kmandanti, il-mandarini u l-qaddejja tagħhom jidgħu bl-isem qaddis tiegħek mulej li qiegħed fuq il-kerubini u s-serafini. Ara mulej, salibek qed jiġi maffeġ taħt saqajn il-pagani. Fejn il-glorja tiegħek? Jienu nara dan kollu mkebbes bimħabtek, nixtieq ikolli ġismi mqatta biċċiet ħammut u nagħti xhieda tal-imħabba tiegħek. Uri mulej il-qawwa tiegħek, salvani u wettaqni biex il-qawwa tiegħek tidher f'dak li hu dajjef fija u tkuni glorifikata fost il-ġnus biex ma naqtax qalbi f'din it-triq u l-dewwa tiegħek jerfgħu rashom kollha mkabbrin. Ħuti eżis, intom u tisimgħu dan kollu, roddu ħajja l dejjem bil-ferħ lill-Alla li minnu jiġi kull ġid u birku l-mulej miegħi għax għal dejjem il-ħnina tiegħu. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla s-Salvatur tiegħi għax hu xeħet għajnejn fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħieni għax għal dejjem hi l-ħniena tiegħu. Faħru l-mulej intom ġnus kollha, sebħuh popli kollha għax Alla għażel id-dajfa tad-dinja biex iħawwat il-qawwija, għażel il-mistmerra tad-dinja u n-nies li ma huma xejn biex iġi fix-xejn dawk li huma xi ħaġa. Fommi u femti, ħawwat il-filosofi li huma dixxipli tal-orrif ta' din id-dinja għax għal dejjem il-ħnina tiegħu. Qiegħed niktbilkom dan kollu biex il-fidi tiegħi u tagħkom ikunu ħaġa waħda. F'nofs din it-tempesta kollha inniżżel l-ankra tiegħi sat-tron ta' Alla, it-tama ħajja li hemm f'qalbi. U intom eżis ħuti, hekk iġru biex tiksbu l-kuruna tal-glorja, ilbsu l-armatura tal-fidi u ħudu f'idejkom l-armi ta' Kristu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk kif għallem San Pawl il-qaddis tiegħi. Jaħbtilkom aħjar li tidħlu bajn waħda u dajfa fil-ħajja milli tinxteħtu l-barra bil-membri kollha ta' ġisimkom sħaħ. Ejnuni bit-talb tagħkom biex nitqabad skont il-liġi, nitqabad it-taqbida tajba tiegħi u nitqabad sal-aħħar u hekk intemm bis-sliem il-ċirja tiegħi jekk mhux se naraw aktar lilna nfusna f'din id-dinja dan ikun lena tagħna fid-dinja l-oħra. Meta nkunu qegħdin quddiem it-tron tal-ħaruf bla teba, inkantaw flimkien it-tifħir tiegħu, ferħana għal dejjem u ħenjin bir-rebħa tiegħu. Amen. Meta Alla jiġi għalihom huma jiddu bħala xrar tan-nar li jżidġ falqa bil-qasab. Erf kapitlu 3 vers 7. Il-Papa applika dan il-vers għal martri tal-Vjetnam fl-omenija tal-qudiesa tal-kanonizzazzjoni tagħhom. Dan kollu jixed kemm hu minnu il-nisran ma jista' jiġi distrutt minn ħadd u minn xejn. La darba ħlasu mill-mulej jekk ġeluh ibati ikunu iżidulu il-mertu, il-glorja u l-unuri. Bl-offerta ta' dbatijietu li tagħmlu għani ta' vera, in-nisrani jibbenefika u daw kollha li għalihom jagħmel din l-offerta. In-nisrani diġà rebbieħ u daħal fid-dimensjoni eterna ma' Kristu l-xoxt. It-tieni mewt ma tista' tagħmillu l-ebda ħsara, la darba diġà miet għad-dnub u qed jgħix bi Kristu. In-nisrani ma jistax jiġi melub bl-ebda mod għaliex għażel li jgħix fuq in-naħa tar-rebbeħin fi Kristu. Il-mewt għalih hija rebb hekk kif jgħidilna wkoll San Pawl.
Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, Int l-għajn u l-bidu tas-seta li għandu kull min u missier, Int żammejt sħaħ sat-tixrid tad-demm bil-fedeltà lejn is-salib ta' ibnek Ġesu lill-qaddisin martri Andrija u sħabu. Bit-talb tagħhom għalina għamel li nissejħu u nkunu tassew wliedek aħna u nxandru l-imħabba tiegħek għal kulħadd. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.